Il messaggio da lui non lo vuole come il Gemadina. Ti vero.
Brek l-kom loġiet religjuzi li għandkom maqkum għat l-infakkarkum biex nitolbu għall-autoritet tal-knisja don tal-disċerniment fuq daw l-ġrajiet u li kullħat ikun dejjem faqda ma' knisja u f'ubbidjenza li kull direttiva li knisja tista' tagħti jekk id-drilla li għandha tagħti fuq daw l-ġrajiet. Il-mulej maqkum. Iberikkom Alla li jista' kollox in-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Illejli tajjeb l-ħwa.